L-ekonomija sejra tajjeb, iżda nifhmu li r-riżultati għadhom iridu jaslu għand aktar familji. Il-Prim Ministru sostna li dan il-ħsieb juri differenza bejn l-attitudni ta' dan il-Gvern u tal-Partit Nazzjonalista meta jitkellmu dwar il-faqar. Il-faqar għalina huwa realtà, mhijiex perċezzjoni kif kien qal ħaddieħor. Dawn għalina huma nies mhux numri ħafna minna hawnhekk fuq din naħa tal-Kamra anke minħabba il-passat tagħna storiku bħala moviment. Dawn in-nies tista' tgħid nafuhom bisimhom. Immorru ħabtulhom, nitlu fid-djar tagħhom, nitkellmu magħhom, nafu fejn joqogħdu, naraw il-postijiet kif ikunu qegħdin jaqgħu, naraw il-housing fejn ikunu qegħdin jgħixu, inħossu għalihom dawn in-nies, inħossu responsabilità kbira għalihom dawn in-nies, Sur President. Minflok il-Gvern qed jibni strateġija li jifhem li l-dewwa l-kbar tal-faqar huma n-nuqqas ta' xogħol u edukazzjoni. Għalhekk f'dan il-budget kompla jgħin miżuri li jgħinu t-tagħlim u jħeġġu l-bżulija. Il-miżuri tal-aħħar żewġ budgets bdew ukoll iħallu l-frott. Hemm 100,000 ruħ fil-faqar. Dawk il-figuri huma tal-2013 il-wirt li ħallelna, Sur President. U bdejna nnaqsuhom. Fi żmien l-amministrazzjoni l-oħra n-nies vulnerabbli żdiedu minn 20% għal 24%. Aħna s'issa għamilna l-ewwel dent fl-2013 minn 24% naqqasnihom 0.2% għadna l-bot milli naslu ma naqqasna iż-żgħażagħ f'riskju ta' faqar li qabel kienu żdiedu b'7% issa naqsu b'1%. Fisser kif waħda mill-aktar kategorija f'periklu ta' faqar hija dik tal-anzjani, għalhekk se jiżdiedu l-pensjonijiet għal dawk lanqas illi għandhom dħul. Irridu nagħtu l-inċentivi x'kienet il-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni għal faqar u għal pensjonanti l-ewwel nett fil-manifest tiegħu li kiteb hu fuq in-nies bil-pensjoni minima ma kien ħajżidhom xejn. Ma m'hemmx sentenza waħda fuq in-nies bil-pensjoni minima. It-tieni nett. Jiġi jitkellem hawnhekk u jgħidilna li l-proposta tiegħu hija li ndaħlu s-second pillar. Is-second pillar hija li jiġifieri min jħaddem u min jaħdem irid iħallas bolla oħra. Hekk tiġġieldu l-faqar billi ddaħħalhom bolla oħra lin-nies. Aħna min-naħa tagħna ma rridux inżidu l-piżijiet, irridu nżidu l-pensjonijiet, Sur President. Għalilna redikoli. Ngħidlek x'inhu redikolu, Sur President. Mara weħedha taħdem bħala cleaner u se toħroġ bil-pensjoni minima is-sena d-dieħla. Sissa qabel dan il-budget kienet tieħu 515 euro pensjoni fix-xahar. Issa se titla għal pensjoni ta' 606 euro kull xahar, Sur President. Sidnija lil mara hekk żidnija 1100 euro fis-sena, Sur President. Saqsu hekk mhux redikoli dawk.